Ekonomisti ewlenin ukoll qed jilqgħu b'mod pożittiv l-istatistika tal-Eurostat dwar il-qatt, statistika li turi li pajjiżna għandu t-tielet l-inqas rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea. Din l-istatistika ħarġet f'ġimgħa fejn kien hemm aktar minn rapport pożittiv wieħed kif jispjega l-ekonomista Alfred Mifsud. Ġimgħa l-oħra ħarġu żewġ rapporti dwar is-suq tax-xogħol, wieħed dak li nsejħulu għalih li kejjel dak in-nies li qed jirreġistraw għax-xogħol u dak kontinwament xahar wara xahar jidhir li issa l-5 xahar konsekuttiv. Qed juri li n-nies li qed jirreġistraw għax-xogħol qed jonqsu. Ir-rapport ieħor huwa Labour Force Survey. Mifsud jispjega x'inhu. Il-Labour Force Survey ma jkejjelx biss dawk li qed jirreġistraw għax-xogħol, imma jkejjel is-suq tax-xogħol kollu kemm hu. Dawk li jaħdmu u dawk li jixtiequ jaħdmu ma mhumiex qed jaħdmu, kemm jekk qed jirreġistraw u kemm jekk mhumiex jirreġistraw. Għall-ekonomista Mifsud dan huwa rapport importanti ħafna. U hemmhekk ukoll qed jidher bħala titjib sostanzjali fis-suq tax-xogħol. Aktar nies qed jaħdmu s-suq tax-xogħol qed jikber, jiġifieri kien hemm aktar minn 3,000 ruħ li bdew jaħdmu dis-sena paragunat mal-ewwel kwart tas-sena l-oħra. Bħalu jaħsibha l-ekonomista Karm Farrugia. Imma iktar importanti minn dan għalija bħala ekonomista huwa iż-żieda li qed inżidu fl-impjegi. Jiena qed nikkalkula dal-aħħar sentejn 3 snin, il-żieda kienet tammonta għal xi 450 fix-xahar. Alfred Mifsud item jgħid li hemm xejriet pożittivi oħra. Iż-żieda fin-nies li qed ifittxu x-xogħol hija aktar għal dawk li ilhom inqas minn xi 20 ġimgħa fix-xogħol. U naqset sew għal dawk li ilhom aktar minn 20 ġimgħa li jindikalek hemmhekk illi in-nies li qed jaħdmu qed mhux jiddejqu jitilqu x-xogħol. Isiru temporanjament unemployed għal ftit ta' żmien, ftit ġimgħat, għax jafu li jistgħu jsibu xogħol ieħor.